mużika. Bravo, ġus, proset. Mela. Sena, ħanibdew ju. Iva, se tibdew billi tkantaw dik il-refrain li ftemna minn qabel. Imma tgħidu xejn. Tgħidu xejn dwar x'isema. Omerta. Il-membri tat-timiet jgħodu attenti. 1, 2, 3, 4. Wow, we're going to Cremona. Wow, bej Malta u Għawdex. Wow, kem senit tanta u irġiel. Wow, nofs il-Mediterran. Uiwa. Tajjeb. Mela. Ejjew lawnek intom it-tnejn. Kitla. Għanna minn Mediterran. Dejta kitla. Il-mannix. Se tkantawna? Issa, ħallek minn inkantaw. Jien għandi xewqa waħda f'ħajti illi ġibuna fuq il-faċċata tal-gazzetta. Diġa smajni, għaddi għadha ma l-qateġ din il-sewqa. Le. Għara, twarrab minn nofs, għan kien dar roġu. Jiena ġatlek, jek jġibuna bil-kullu fuq tal-orizzont. Le. Din il-net. Il-tapita il-nazzjon. Għara, tassew. Fuq l-orizzont. Naħseb diġa bdejna nindunaw li ma il-kanzunetta li se jkantawna. Nispera li ma kissirna xejn. Le.